Esponenti u attivisti tal-Partit Laburista minn ġenerazzjonijiet u sfond differenti ddikjaraw l-appoġġ tagħhom lejn il-kandidatura għal Deputat Mexxej ta' Helena Dalli. Dan lejliet li tibda tiltaqa' l-konferenza ġenerali straordinarja. Fi stqarrija kien spjegat kif Alex Saliba, protagonist bħala President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti fl-aħħar kampanja elettorali, iddikjara li l-għażla ta' Helena Dalli hija waħda ovvja l-attivisti tal-Partit Laburista jekk kemm il-darba jikkunsidraw l-esperjenza tagħha ta' 38 sena fl-istrutturi tal-partit. Dan sakemm illum il-Prim Ministru Joseph Muscat fdab wieħed mill-iktar ministeri importanti, propju dak li kellu l-eks Deputat Prim Ministru Louis Grech. Għanna l-opportunità li neleġġu l-ewwel Deputat Mexxej mara neħduha, iddikjara Alex Saliba fi stqarrija mill-Uffiċċju tal-Ministru Dalli. Dikjarazzjoni wkoll mill-ex Speaker u għal snin twal President tan-nisa Laburisti Miriam Spiteri De Bono. Helena Dalli mara mimli esperjenza u li tat prova tal-kapaċitajiet tagħha kemm fil-21 sena tagħha fil-Parlament u kemm bħala Ministru u fuq kollox lejali għal mexxej għall-Partit u għall-pajjiż qalet in-nutar Spiteri De Bono. Joe De Bono Grech, ex-Ministru deskritt bħala soldat tal-azzar tal-Partit Laburista u wkoll iddikjara l-appoġġ tiegħu lil Helena Dalli. Helena Dalli għandha esperjenza kbira u kienet hemm fi żminijiet diffiċli għall-Partit Laburista għal De Bono Grech li enfasizza kif għal Helena Dalli il-Partit Laburista jiġi l-ewwel. Meta kienet qed tikkummenta dwar dawn id-dikjarazzjonijiet, il-Ministru Helena Dalli qalet li jimlija b'kuraġġ il-fatt li persuni minn sezzjonijiet u esperjenzi differenti tal-Partit Laburista qed jappoġġjaw il-kandidatura tagħha.